8 immigranti wieġbu ħatja wara li tresqu l-qorti akkużati b'reati differenti fosthom dwar użu ta' dokumenti mhux tagħhom u tentattivi biex jaħarbu mill-pajjiż. 4 Sudaniżi li l-età tagħhom tvarja bejn it-19 u 38 sena ammettew li użaw passaporti mhux tagħhom biex jippruvaw jaħarbu mill-pajjiż. 3 minnhom ingħataw sentenza ta' 7 xhur priġunerija u wieħed ingħata sentenza ta' sena ħabs hekk kif huwa riċediv. Somalu minorenni wkoll ammetta l-akkużi simili u ngħata 6 xhur ħabs sospiżi għal sena u nofs. 2 Sudaniżi oħra ta' 23 sena u Niġerjan ta' 31 sena ingħataw 9 xhur ħabs wara li wieġbu ħatja li ppruvaw jaħarbu mill-pajjiż fuq vapur tal-kumpanija Grimaldi. Wieħed mis-Sudaniżi kien inqabad jistaħba f'kontejner qabel telaq minn pajjiżna filwaqt li 2 l-oħra nqabdu fil-vjaġġ abbord u reġgħu nġibu lura Malta.